Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Hekk kif l-Unjoni tal-Assoċjazzjonijiet Ewropej tal-Futbol il-UEFA ħarġet il-lista uffiċjali tal-kandidati li se jkunu qed jikkontestaw ir-ruoli differenti għall-Kumitat Eżekuttiv tagħha, sar magħruf li l-President tal-MFA Bjorn Vassallo huwa wieħed mill-11 kandidat li qed jikkompetu għas-7 karigi disponibbli. Is-Sloven Aleksander Čeferin mhux ikkontestat għall-irwol ta' President u mistenni jkun ikkonfermat għall-4 snin li ġejjin. Il-Viċi President tal-Assoċjazzjoni tal-Futbol tal-Ġermanja, Hans Joachim Watzke, ukoll mhux se jkun qed jiġi kontestat u se jiġi elett għal perjodu ta' sentejn. Laura McAllister se tiġi eletta awtomatikament peress li l-ebda mar oħra mhux se tkun qed tikkontesta għall-irwol fil-Kumitat Eżekuttiv tal-UEFA. Il-President Vassallo se jkun qed jikkompeti mal-Presidenti tal-Assoċjazzjonijiet tal-Futbol ta' 9 pajjiżi oħra għal postijiet li fadal fil-Kumitat Eżekuttiv. Il-Kumitat Eżekuttiv tal-UEFA huwa l-Korp Eżekuttiv Suprem tal-Unjoni u jikkonsisti mill-President tal-UEFA u 16 membru ieħor. L-Avukat Joe Mifsud huwa l-aħħar Malti li kien fl-Eżekuttiv tal-UEFA. Huwa kien spiċċalu t-terminu tiegħu fil-kariga ta' Viċi President tal-UEFA fl-2011. Jekk Vassallo jiġi elett, huwa xorta waħda jżomm il-kariga tal-President tal-MFA.